Kesħa xoq il-għada mudlam ċappa żewġ persuni nqabdu f'wid babu tard is-sibt filgħaxija tant li biex irnexxilhom jitilgħu kellhom jissejħu il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Kienet biċċa xogħol diffiċli u sorpriża għal pumpiera li flejl deskritt bħala wieħed mill-iktar kesħin fl-aħħar snin qatt ma bassru li se jissejħu fiż-żurrieq biex jgħinu żewġ persuni jitilgħu mal-blat. Rieħ kien u temperatura kienet kiesħa, ġifiri li jagħmlu lejl hemmhekk f'dik il-kesħa li kien hemm hemmhekk, nimmaġina li ma kienx ħadkun happy ending story finalment għalihom. Mark Brinkat, Station Officer tal-Protezzjoni Ċivili, spjega li din kienet operazzjoni li ltaqat ma' diffikultà tal-element naturali fil-waqt li t-teknoloġija tal-mobile għenet biex instabet eżatt il-lokazzjoni taż-żewġ irġiel f'ħin li kien diffiċli biex wieħed jara. Mill-ħin tar-rapport sakemm ittellaw l-irġiel għaddew madwar satejn. Irbat naħbula minna l-upsailing, inżilna ħdejhom. Nizzilna l-equipment li ħor neċessarju, femnihom eżatt x'ħajamlu u x'mhux ħajamlu. Fl-aħħar mill-aħħar li ħajtilgħu mal-ħbula wkoll ħajtilgħu speċi free climbing mal-irdumijiet bis-safety equipment il-leċċet magħhom u aħna magħhom ukoll. Huma inċidenti bħal dawn li jfakru li dak li għal ħafna jidher ovvju ma jkunx għaliex anke dak li hu ħin ta' rilassament jaf joffri sfida jekk wieħed ma jagħtix każ. Pruvaw jieħdu l-iqsar triq biex jitilgħu minn mal-wied. Fejn eventwalment ġew imqgħu kienu mwaħlin hemmhekk għax ma setgħux ikomplu mal-wied. U issa li wieħed jibda jittama li t-temp joqgħod xi ftit u l-ġmiel tan-natura jibda jispikka dejjem iktar, Brinkat kellu messaġġ xi jwassal lil min mixja fil-kampanja tinżillu wasel. Fl-aħħar mill-aħħar tara l-ħin, tara li għandek torches tajbin biex inti jekk mort tagħmel avventura bħal dik tara triq lura minn fejn għandek tgħaddi. Tara li l-mobile devices għandhom il-charge ukoll, finalment wieħed mill-mobile devices spiċċalu l-battery. Intant fl-istess ħin li l-ħaddiema tal-istazzjon ta' Ħalfar kienu għaddejjin fuq din l-operazzjoni huma kienu msejħa fuq żewġ każijiet oħra fi żmien kwarta li fortunatament ukoll spiċċaw biċċ il-ġid u għalhekk is-sodisfazzjon tal-pumpiera. Le, x-xogħol tagħna huwa ta' sodisfazzjon enormi, speċjalment meta fl-aħħar mill-aħħar tispiċċa biċċ il-ġid. Nsibu situazzjonijiet fejn sfortunatament immorru u finalment il-persuna jew inkella casualty tispiċċa tisma' mill-aħbarijiet jew inkella tispiċċa qiegħda ħażin. Fih sodisfazzjon, fih ħafna sodisfazzjon.